It-tnejn filgħodu saret l-ewwel laqgħa ta' konsultazzjoni mill-Gvern mal-imsieħba fil-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali b'rabta mal-Baġit 2019. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna spjega kif bħal snin preċedenti il-Gvern lest jilqa' suġġerimenti tal-korpi kostitwiti fit-tfassil tal-baġit. Il-unions, il-trade unions, u anke min ħaddem, mhux kwestjoni li għandhom saqajhom mal-art imma widnejhom miftuħin sew. U għatajjeb li jonnotaw xi jkun hemm bżonn, jaraw li huma challenges il-ġodda u li għadduhom il-Gvern. Dana il-Gvern jagħti kasom, jaqrom jiflihom għaliex ikun hemm il-feedback importanti mill-dawn il-partners soċjali qrib ħafna tal-Gvern. Waqt il-laqgħa mal-imsieħba soċjali, il-Professur Scicluna spjega kif it-tkabbir ekonomiku huwa lajn tas-suċċess. Dan hekk kif jissodisfa lil pajjiż minn ħafna bnadi. Mistoqsi minn One News dwar il-miżuri li qed jinħmew għall-baġit tas-sena d-dieħla, il-Ministru Scicluna qal li dan se jimxi fuq il-passi ta' qablu filwaqt li se jkompli jindirizza lil dawk li huma vulnerabbli. Wieħed jistenna li jistenna minn u liħa minn budgets oħrajn. Dejjem kienu budgets maħdumin bir-reqqa li jaħsbu f'kulħadd u li dejjem qasmu l-ġid li jkun ikkreat biex ngħidu hekk snin ta' qabel. Issa jekk tħares madwarek tara li l-ġid qiegħed jiġi kreat, issa rridu naraw li jitqassam fair u nippruvaw nilħqu kull rokna tas-soċjetà li għandha l-bżonn. Tkellem ukoll fuq ir-rata tal-inflazzjoni u qal li l-ideal f'dan is-settur huwa li r-rata tkun ta' 2% u għaldaqstant m'hemmx sitwazzjoni ta' allarm. Il-Ministru Scicluna qal li qed issir enfasi akbar fuq il-kwalità aktar milli fuq il-miżuri. Biex inti għall-istess numru pereżempju turisti tottieni tħul iktar billi jkollok kwalità aħjar fil-prodott li inti tagħti. Ikollok kwalità fil-mod kif inti tibża l-ambjent, kwalità f'kull proġett li tagħmel. Għandek ikun bil-ħsieb illi ttejjeb il-kwalità. Waqt il-laqgħa mal-MCSD, is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej u Dialogu Soċjali Aron Farrugia spjega kif fl-aħħar xhur saru diversi laqgħat mal-MCSD u ġew diskussa diversi oqsma. Dan filwaqt li bħal kull sena il-budget se jħares fit-tul.